Għaqdiet umanitarji jagħmlu appell imqanqal biex jinfetaħ mill-ġdid l-Ajruport Internazzjonali ta' Sana fil-Yemen. Dan felu it-tielet sena minn meta nagħlaq dan l-ajruport f'pajjiż fejn hemm gwerra ċivili li ilha għaddejja mill-2015. Huma jsostnu li l-għeluq tal-ajruport riżultat ta' no-flight zone kienet is-sentenza tal-mewt tal-bosta morda li issa ma setgħux jisjefru biex jirċievu trattament. Jirriżulta li sa issa diġà mietu madwar 32,000 persuna b'mewta prematura. Fost l-għaqdiet internazzjonali li naqdu f'dan l-appell hemm il-Kunsill għar-Refuġjati Norveġiżi u l-Care li qed jitolbu lill-koalizzjoni mmexxija mis-Sawdi biex terġa' tħalli jidħlu l-mediċini u l-pazjenti jitħallew jitilqu mill-ajruport biex jirċievu trattament meħtieġ. Abda Ahmed Mohammed Qasem, għallim ta' 47 sena u missier ta' 6 tfal, tilef il-battalja ma' marda fil-fwiet li kien ilu jbati minna minn mindu kellu 13-il sena. Dan wara li trattament li kellu bżonn ma setax jirċevih wara l-għeluq tal-ajruport. F'intervista li kien għamel ma' NRC qabel tilef ħajtu, huwa kien saħaq kif huwa impossibbli li wieħed joħroġ mill-Yemen wara l-għeluq tal-ajruport. Anke vjaġġ ta' 8 sigħat isir diffiċli għalija għax l-ilma jibda jinġema fil-stonku f'saqajja. Diffiċli mmur għaden biex nagħmel il-proċeduri ta' qabel il-vjaġġ bħal passaporti, rapporti mediċi. Nixtieq li jiftħu l-ajruport ħalli kull min jiflaħ ħallas għall-vjaġġ ikun jista' jivvjaġġa u jirċievi trattament barra. Fatima Al-Kajal rat li l-bina jitlef il-ġlieda kontra l-kanċer dan wara li ma setax isifer sabiex jirċievi trattament speċjalizzat għal tumur f'moħħu. F'intervista li għamlet l-għada tal-mewt ta' bina, Fatima saħqet kif is-servizzi tas-saħħa fil-pajjiż mhux jiffunzjonaw sew. Aħna maqbuda hawn u n-nies huma dajfin. Trid il-ħin biex tirċievi trattament fl-isptarijiet lokali u trattament jiswa ħafna flus. Irriduhom jiftħu l-ajruport f'Sana, fġieħ il-ħajja tan-nies. Yemen fqira, Yemen fraġli, Yemen meqruda. L-NRC u l-Care qed jitolbu biex il-partijiet konċernati isibu qbil u jinfetaħ mill-ġdid l-ajruport f'Sana għal titjiriet kummerċjali. Dan fil-waqt li qed jitolbu l-Ingilterra, Franza u l-Amerika sabiex jagħmlu pressjoni minn kull naħa sabiex jispiċċaw l-argumenti politiċi li qed iżommu l-ajruport magħluq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.